Auguri. Daniel, chi fet hossa quara ticta Paula o Ben? Blanifs. Sì. Ah, Blanifs Paula, ma che frevat il Ben, flok bil kontra. Xini zonna reġaj? Ħtaftu jima su grajċ. Il-messagġ ta'kom? Mela, ajma, jina l-istina ta' ġobna l-żewġ raġunijiet. Wan li taqadna bħala poplu wieħed. Ajma, dajt nifsi. U dal-poplu wieħed meta jina qatt jagħmel festa kbira. Ajma, ta' ġenerożità għandi bżonn in-nifs, tuni n-nifs, ċemplu għan-nifs. Grazzi u komplu ċemplu. Għajti għal-mawtu maw, diġana, sepp il-Pawla. Issa tista hija żewġi. Ta' tetta skolajta għamal artista. Tista żewġi. Ċemplu, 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 ftaħlu fuq Facebook li jintom mettatu donazzjoni ta'kom għalli sħabkom jamlu bħalkom. Ittegjaw li sħabkom u jpawatu donazzjoni ta'kom. Grazzi mill-qalb. U sorry ma stit intkomx. Nirringrazzaw ħafna mill-qalb. Grazzi ħafna mill-qalb, nirringrazzaw anke lit-teatru Manuel illi qegħdin joffru anke il-kostumi. U minn hawnhekk kien ġi se jkollna morru. Jiena ma nistgħu ngħid il-Katriel, jgħidha marru ċekkijiet Katriel. Ejdilhom għajdhom ħamaru għal iktar ċekkijiet. Marru iktar ċekkijiet. Jgħidha.